Waqt attività politika tal-Partit Laburista fil-Gżira, il-Ministru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona żvela li matul din il-ġimgħa se jingħataw dettalji dwar investigazzjoni fuq flus li jingħataw lill-kumpanija barranija, dan minkejja li din ma kellix jgħid għalihom. Dwar dan il-Gazzetta l-Orizzont żvelat li dawn il-flus ilaħqu mal-1,000,000 euro u li d-deċiżjoni biex jingħataw kienet ittieħdet kollettivament mill-Kabinett ta' Gvern Nazzjonalista. Barra minn hekk żewġ diretturi tal-kumpanija ippruvaw jikkuntattjaw lis-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Ekonomija u għalhekk infetħu żewġ rapporti fil-konfront tagħhom mal-Pulizija. Il-Ministru Cardona fisser kif dan huwa gvern viċin tan-negozji u li qed jaħdem biex pajjiżna jkollu tkabbir ekonomiku reali u sostenibbli. Il-Malta Enterprise minn Marzu 2013 sal-aħħar ta' din is-sena għamlet rekord enormi ta' investiment f'dan il-pajjiż li qatt ma rajna bħalu. Il-Malta Enterprise f'għaxar xhur ta' Gvern Laburista għamlet aktar minn 7 snin ta' Gvern Nazzjonalista. Fl-intervent tiegħu id-Deputat Laburista Luciano Busuttil tkellem dwar diversi sitwazzjonijiet skandalużi li dan il-Gvern wiret minn amministrazzjoni nazzjonalista. Min kien suppost il-watchdog? Min kien il-Ministru? Illi suppost kellu jara li dawn l-affarijiet ma jsirux. Għajja tuħ il-benefiċċju tad-dubju li ma kienx jaf bihom. Mela allura x'kont qed toħda tagħmel il-paga ta' Ministru b'600 euro żieda fil-ġimgħa dak iż-żmien biex kellek dan l-iskandlu taħtim jerek u ma xammejtux. Intant il-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Mario Farrugia Borg qal li l-istrateġija politika tal-Oppożizzjoni hija bbażata fuq żewġ tattiċi, ħsara u biża'. It-tattika tal-biża' u t-tattika l-oħra għal meta jkunu fl-oppożizzjoni li għamlu ħsara lil pajjiżna u jekk naraw illi dawn iż-żewġ tattiċi ilhom jużawhom snin twal saħansitra jekk immorru lura għas-sittinijiet. Huwa saħaq kif minkejja li wara l-elezzjoni ġenerali l-Oppożizzjoni bdiet b'kampanja negattiva li tbeżza saħansitra barra minn xtutna, dan il-Gvern qed juri bil-fatti li jrid is-serjetà u qed jiġġieled il-korruzzjoni.